Morru fid-Dinja kollha u xandru l-bxarat tajba dan hu l-kmand li l-apostli rċevew man Ġesu. Kif għarfu jgħixu dan kollu? X'nafu aħna fuq il-bidu tal-Knisja? Naturalment ħafna minn dak li nafu naħduh mill-Iskrittura, mill-Atti tal-Apostli ġifieri, mill-Evanġelji, mill-Ittri. Imma għandna wkoll sorsi oħra sabiex aħna nkunu nafu kif il-komunità ta' dawk li jemmnu f'Ġesu hekk għarfu jgħixu l-fidi tagħhom fl-ewwel seklu, fl-ewwel żminijiet wara t-tluq ta' Kristu fis-sema. Naturalment dak li tagħtina l-Iskrittura huwa ħafna drabi l-ambitu tal-istudjużi tal-Iskrittura, tagħtina ħafna wkoll l-arkeoloġija biblika. Jien nixtieq nibda minn sorsi oħra. X'jgħidulna s-sorsi lil hinn mill-Iskrittura? Kif jistgħu jkellmuna? X'jgħidulna fuq l-ewwel insara? Kif għandna sorsi oħra? Waħda mill-ewwel tarif li għandna fuq kif il-komunità nisranija għarfet tgħix il-fidi tagħha u x'kienu l-isfidi li kellha taffaċċja, nindunaw mill-ewwel din għall-komunità kif b'xi mod kontrarjata. Hekk ħafna mill-ewwel ninsara naturalment kienu Lut. Il-Knisja żgur li waħda mill-ewwel sfidi li kellha taffaċċja hija kif dawn l-insara jiddistingwu ruhom mill-fidi tal-Ebrej. Kien hemm bżonn li jiddistingwu ruhom kif għarfu lilhom infushom. Min-naħa l-oħra kellhom id-dinja pagana, id-dinja lil hinn mill-art ta' Iżrael. Fl-istess art ta' Iżrael kien hemm il-pagani. Il-kmand ta' Ġesu kien ċar morru fid-dinja kollha. Kif huma ħajaffaċċjaw lill-pagani? X'messaġġ kellhom għall-ġnus li ma kinux irċevew il-wedijiet, ma kinux jagħmlu parti mill-poplu ta' Iżrael? Hekk aħna mis-sorsi li għandna naraw li mill-ewwel Knisja għamet il din l-isfida. Jekk Pietru jindirizza lilu nnifsu primarjament għall-poplu Ludi, Pawlu jħoss li l-missjoni tiegħu hija l-Ġentili. L-Atti tal-Apostli diġà rakkontalna numru ta' vjaġġi ta' Pawlu, l-esperjenzi ta' Pietru, anke lil hinn mill-art ta' Iżrael, jekk Pietru f'Antiokkja. Mill-ewwel nindunaw li l-Knisja infirxet għarfet tuża anke l-mezzi li d-dinja Rumana kienet toffrila u ħarġet lil hinn mill-art ta' Iżrael. Anke l-istess kuntest li twildet fih id-dinja Rumana enita tagħmel dan, l-istess toroq Rumani. Jekk fl-Atti tal-Apostli naraw enfasi partikolari, dawn l-insara rridu jaslu Ruma. L-Atti tal-Apostli jispiċċa propju Pawlu jasal Ruma. X'kienet l-importanza dan kollu? Id-dinja li fiha twildet il-fidi nisranija, id-dinja li fiha xterdet din il-fidi, kienet primarjament id-dinja Rumana. U dawk l-artijiet kollha jmissu ma' din id-dinja kien hemm diġà anke qawwiet oħra. Imma ċ-ċentru ta' din id-dinja kien Ruma. Għalhekk kien importanti li dawn jaslu Ruma, għaliex jekk it-toroq kollha jaslu Ruma, minn Ruma stajt tasal fil-komplement tad-dinja. Hekk la darba Pawlu wasal Ruma, hekk il-Knisja kienet waslet verament diġà qed nitkellmu fl-ewwel 30 sena wara l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu fid-dinja kollha. Għaliex minn Ruma kellhom it-triq lesta biex jixtardu mad-dinja. Hekk naraw mill-ewwel din il-fidi tmiss nies differenti, mhux biss Lut imma anke Ġentili. Tant li nafu minn sorsi li hemm mill-Iskrittura li saħansitra fl-ewwel 15-il sena wara t-tluq ta' Kristu fis-sema. Diġà kien hemm dibattitu għaddej bejn il-Lut ta' Ruma. U dan id-dibattitu tant kien aħrax li l-Imperatur Klawdju ħass il-bżonn li jkeċċi dawn il-Lut minn Ruma. X'kien ġara? Hekk naturalment l-ewwel nies li waslu Ruma la kienu Pietru laqqas Pawlu, imma l-fidi nisranija kienet ġew waslet hemm meta waslu dawn iż-żewġ apostli. Setet waslet wis probabbli ma' xi merkanti. Tant li l-ewwel postijiet li fihom xterdet il-Knisja f'Ruma kien proprju viċin il-port. Fejn nies kienet tiltaqa' fejn il-Lut kienu jgħixu. Jidher li nqara dibattitu sħun biex wassal saħansitra l-Imperatur li keċċi għal xi żmien kif kien ġara anke drabi oħra qabel lil-Lut minn Ruma. Hekk nafu minn sorsi pagani li kien inqalat kwistjoni fuq ċertu Kresto li ħafna storiċi jaqblu li hija kelma tirreferi anke għal Kristu. Hemm dan id-dibattitu bejn dawk li rridu jaċċettaw allura lil dan Kristu bħala l-Messija u dawk li sabuha diffiċli jaċċettaw bħala l-Messija u da fih dan il-komunità Ludija. Hekk nafu anke mill-Atti tal-Apostli li ġara dan għaliex Pawlu jiltaqa' ma' żewġ Lut jgħidilna l-Atti tal-Apostli, Aquila u Priscilla li kienu Lut li kienu telqu minn Ruma x'ġew imkeċċija minn hemm. Hekk nafu wkoll it-tradizzjoni nisranija hija kostanti fuq din il-ħaġa u llum anke għandna l-arkeoloġija li tikkonfermalna dan, li Pietru u Pawlu hekk waslu Ruma u sofrew il-martirju hemmhekk. Hekk il-Knisja taffaċċja mill-ewwel hekk numru ta' sfidi. Kemm fir-relazzjoni tagħha mal-poplu li minnu
ħarġet ma' dawn l-insar li kienu Lut bħall-oħrajn, fih dan il-komunità Ludija, u anke ma' dawn il-pagani li raw f'reġjuni stranija sempliċement reliġjon oħra ġdida. Tajjeb ngħidu li r-Rumani kellhom ġeneralment rispett għar-reliġjonijiet tal-popli li ħakmu, kien mod anke li jgħin l-Imperu Ruman jespandi. U l-Rumani kienu poplu li kien lest li jieħu fil-panteon tiegħu l-allat anke tal-popli li kienu ħakmu. Rumani kellhom ċertu rispett anke għar-reliġjon Ludija, anke jekk forsi ma tantx setgħu jifhmu dan in-nies li ma kinux jemmnu bħalhom f'ħafna allat imma f'alla wieħed. Ma kellhom rispett lejn din ir-reliġjoni l-kultura li kienet eqdem mill-kultura Romana u ħallew lil Lut ċertu spazju biex jeżerċitaw il-fidi tagħhom, sakemm dawn dal-eżerċizzju tal-fidi tagħhom ma rawx fih reżistenza għal qawwa politika tagħhom. Hekk fattur importanti fl-espansjoni tal-fidi nisranija u fattur importanti li jgħin anke l-komunità nisranija tiddistingwi ruħha mill-komunità Ludija, mill-fidi Ebrajka, mill-fidi tal-Ebrej li minnu ħarġet, kienet it-tkeċċija tal-Lut mill-art ta' Iżrael. Hekk nafu li qabel is-sena 70 kienu saru numru ta' rivolti, numru ta' Lut qamu kontra l-qawwa Rumana ġewwa Iżrael. U li dan wassal sabiex ir-Rumani jirreġixxu b'mod qawwi u wassal sansitra d-distruzzjoni tat-Tempju. Punt li jibqa' punt ta' referenza kemm għalina l-insara u anke għall-poplu Ludi. Jekk naturalment dan għen biex l-insari jixtiequ iżjed fid-diaspora. Minnaħa l-oħra kellek il-Pietru u l-Pawlu kienu ġew waslu Ruma. Meta Pietru u Pawlu waslu Ruma l-Knisja kienet diġà twaqfet hemmhekk, tant li Pawlu qabel jasal jikteb ittra lir-Rumani. Għalina importanti il-fatt li Pietru u Pawlu xerdu demmhom u ġew mitfuna f'din il-belt. Hekk dan huwa fatt li t-tradizzjoni Stranija dejjem insistiet fuq li Pietru u Pawlu meqjusa bħala l-pilastri tal-Knisja xerdu demmhom għal Kristu ġewwa l-belt ta' Ruma. U llum l-arkeoloġija kkonfermat dak li l-Knisja dejjem ożżot. F'liema kuntest Pietru u Pawlu xerdu demmhom? Kuntest partikolari. Anke hawnhekk is-sorsi pagani kellmuna. Hekk nafu li fi żmien l-Imperatur Neruni fis-snin 60 seħħ episodju li marka l-istorja ta' din il-belt. Qiegħed nirreferi għal ħruq tal-belt ta' Ruma. Qabdu nirien qawwija fil-belt ta' Ruma li qerdu parti kbira mill-belt. Hekk l-istess awturi pagani hekk jitfgħu ċert responsabilità fuq l-Imperatur Neruni li qed isaltan dak iż-żmien. Jekk il-poplu mill-ewwel fittex li waħal f'xi ħadd. U waħlu fl-insara dan il-każ. Hekk Neruni nafu li reaġixxa b'mod qawwi. Hekk dan huwa fatt li jirrepeti ruħu ħafna drabi l-persekuzzjonijiet li nitkellmu fuqhom ma kienux xi ħaġa organizzata, kienu sempliċement il-poplu li għal xi ħaġa ħażina li tkun ġrat kien ifittex li jitfa' il-kolpa fuq xi ħadd li waħħal f'xi ħadd. U li darba kellu għall-insara. Hekk nafu li Neruni reaġixxi b'mod qawwi u li numru ta' insara sofrew il-martiru għal Kristu propju f'dan il-perjodu. Fosthom l-Apostli Pietru u Pawlu. Hekk it-tradizzjoni tgħidilna li Pietru sofra l-martirju imsallab fuq l-għolja tal-Vatikan fejn anke ġie mitfu. Pawlu min-naħa l-oħra, anke ċittadin Ruman, sofra l-martirju bil-qtuħ tar-ras. Hekk ġie mitfun fuq il-Via Ostiense. Għalhekk Knisja ta' Ruma dejjem enfasizzat il-fatt li Pietru u Pawlu xerdu demmhom u ġew mitfuna f'din il-belt. Għaliex il-Knisja ta' Ruma hija l-Knisja li taraf lilha nfisha bħala dik li tippresjedi fil-karità, li taqdi l-knies kollha. Nieħdu pass lura. Edna li n-sara telqu minn Ġerusalemm. L-ewwel konċilju kif nafu mill-Latti dak l-ewwel laqa, aħna nsejħu konċilju, il-Konċilju ta' Ġerusalemm, hekk seħħ proprju f'din il-belt, hekk fejn il-Knisja ħadet deċiżjoni importanti f'kif titratta mal-pagani. Meta l-insara telqu minn Ġerusalemm, fejn l-ewwel naraw Pietru jaħdem lil minn Ġerusalemm, proprju fil-belt ta' Antiokkja. Minn hemm edna li waslu Ruma. Dan huwa fatt li jibqa' jiġi enfasizzat fl-istorja tal-Knisja. F'dawn l-ewwel żminijiet li qed nitkellmu fuq tliet knies prinċipali li ma' żmien jiżdiedu. Il-Knisja ta' Antiokkja, hekk l-ewwel belt fejn Pietru jippresjedi bħala il-kap tal-kulleġġ apostoliku, il-belt ta' Ruma, il-post fejn Pietru u Pawlu xerdu demmhom mal-Kristu, u l-belt ta' Alessandria, hekk belt importanti, belt li kienet ċentru tal-kultura, belt li kienet werrieta wkoll ta' ċiviltà importanti ħafna. Belt li tara fit-tradizzjoni tagħha lill-missjoni tal-Evanġelista Marku. Ma' żmien dawn il-knies imbagħad jiżdiedu. Iktar tard tidħol fix-xena Kostantinopli, Ruma l-ġdida.
Meta l-Knisja tikseb il-paċi tagħha u terġa' tirritorna lejn Ġerusalemm, mill-ġdid tikseb anke l-importanza mistħoqqa tagħha bħala Knisja il-Knisja ta' Ġerusalemm. Min naħħu magħna x'għen il-Knisja din il-komunità żgħira tinxter daqshekk malajr. Qed ngħidu fl-ewwel deċenji dawn in-nies li bdew minn Ġerusalemm mill-art ta' Iżrael, ġifieri mill-konfini ta' dan l-Imperu Ruman li dak iż-żmien kien jestendi u jieħu fih id-dawra kollha tal-Mediterran. Kif setgħu dawn ftit nies jixtardu daqshekk malajr? Fattur importanti u li jien hija l-paċi li dan l-Imperu kien ġab. Hekk nafu li fi żmien li ftwilet fih Kristu kien hemm ċertu paċi u għalhekk żmien li għen żgur li missjoni bħal din tista' tinxteret. Is-sistema ta' kummerċ li kien hemm, hekk nafu li l-fidi ħafna drabi xterdet permezz ta' merkanti, permezz ta' nies li jivvjaġġaw. Is-sistema tat-toroq Rumani, diġà għamilna referenza kif it-toroq kollha, ir-Rumani kienu investu ħafna fit-toroq, kienu jindirizzaw luhom lejn il-belt ta' Ruma. Għalhekk la darba wieħed wasal Ruma, seta' mbagħad jaqbad kwalinkwe triq u jasal fil-konfini ta' dan l-imperu daqshekk vast. Għalhekk kien possibbli għal dawn il-missjonarji biex fl-ewwel ftit deċenji jaslu saħansitra ġewwa l-art li l-lum isejħu la Franza, nafu bix-xewqa ta' Pawlu li jasal fl-art li l-lum isejħu l-Ispanja, waslu fin-Nord Afrika u hemmhekk il-Knisja xtardet sew, il-Knisja xtardet ukoll fil-partit kollha tal-Asja Minuri. X'inhu l-ewwel monument li aħna nirreferu għalih din l-istorja li qegħdin nirrakkontaw? Hekk l-ewwel monument li nirreferu għalih anke brabta ma' dak li diġà għedt huwa proprju t-trofew li nbena fuq il-qabar tal-Apostlu Pietru. Diġà nafu li ċertu qassis Gajju li fi kwistjoni kellu ma' persuni ma kienx iżżomm l-istess fidi tal-Knisja ta' Ruma, l aħna jgħidulu eretiku. Li meta dan l-eretiku beda jenfasizza kemm kellhom oqbra tal-Apostli fl-Asja Minuri, dan wieġbu. Għallu jekk tridna nuruk aħna fejn ġew mitfuna l-Apostli pilastri tal-Knisja trid tiġi fil-belt ta' Ruma u hemmhekk nistgħu nuruk. It-trofew mibni fuq il-qabar tal-Apostlu Pietru, għalhekk aħna jgħidulu t-trofew ta' Gajju, trofew li llum l-arkeoloġija sabet propju taħt il-Bażilika Vatikana fuq l-Olja tal-Vatikan, fejn ma' żmien imbagħad Kostantinu bena il-Bażilika fuq il-qabar ta' Pietru, u nista' nuruk ukoll il-qabar tal-Apostlu Pawlu fuq il-Via Ostiense. Hekk dawn huma għalina l-ewwel spunti, l-ewwel monumenti li jkellmuna fuq din l-istorja li qegħdin nirrakkontaw.